Matul Settembru li għadda aktar minn 800,000 passiġġier għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan ħareġ minn ċifri uffiċjali tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li wrew li fix-xahar li għadda 812,000 passiġġier għamlu użu mill-MIA. Dan issara f'żieda ta' 6.5% fuq il-livell tal-2019 li kienet l-aħħar sena rekord għat-turiżmu lokali. Meta mqabbel mal-2019 dan it-tkabbir kien irreġistrat flimkien ma' żieda ta' 3% fil-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet minn u lejn pajjiżna. Minkejja din iż-żieda, is-Seat Load Factor li jindika kemm minn dawn il-postijiet imtlew kien wieħed għoli ta' 89.2% li wera li d-domanda biex wieħed jivvjaġġa baqgħet waħda b'saħħitha ħafna. Fost l-aqwa 5 tiswieq tal-ajruport ma kienx hemm ċaqliq hekk kif l-Italja baqgħet fuq net u għal xahar ieħor kienet segwita mir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza u Spanja. Dawn il-5 tiswieq flimkien iġġeneraw 66% ta' traffiku kollu għal Settembru.